Din hija garanzija bla ebda tlaqliq. Il-Gvern se jibqa' jkun hemm għan-negozji. Din kienet id-dikjarazzjoni ewlenija tal-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-Erbgħa filgħodu. Laqgħa fejn fiha ġiet diskussa d-deċiżjoni tat-Task Tazzjoni Finanzjarja l-FATF biex tpoġġi lil Malta fi proċedura ta' iktar monitoraġġ fil-qasam finanzjarju. Il-Prim Ministru beda d-diskors tiegħu billi qal li apprezza r-reazzjonijiet responsabbli tal-imsieħba soċjali għal din id-deċiżjoni, reazzjonijiet li xehedu kemm fil-fatt ġiet innutata l-ħidma tal-Gvern u l-bidliet li wettaq fl-aħħar xhur. Dr. Abela spjega kif dawn il-bidliet ġew innutati minn bosta istituzzjonijiet. Nfakkar ukoll li dal-bidliet kemm dawk li huma konċernati mal-governanza tajba, dawk li jikkonċernaw il-ġlieda tagħna kontra ir-reati finanzjarji, il-finanzjament dwar it-terrorizmu, il-money laundering u l-reati finanzjarji l-oħra relatati. Kellna partikolarment dawk li jikkonċernaw ir-rule of law li ġabu l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Venezja li wkoll kienet għamlet rapport separat li implementajnieh ukoll u kellna wkoll saħansitra l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Prim Ministru spjega wkoll li għażel li ma jikkontaminax id-diskussjoni dwar id-deċiżjoni tal-FATF b'diskors politiku partiġan, dan hekk kif l-obbligu ta' dan il-Gvern jibqa' li jindirizza l-obbligi tekniċi li ġew immarkati. Hekk kif elenka 3 rakkomandazzjonijiet li semmiet l-FATF biex pajjiżna jibqa' jaħdem fuqhom, il-Prim Ministru assigura l-impenn tal-Gvern li jibqa' jagħmel dan mingħajr ma jxekkel l-investiment u x-xogħol. Saħaq kif din l-isfida se tkun qed tinbidel f'opportunità, madankollu din teħtieġ l-impenn mhux biss tal-Gvern iżda tal-imsieħba soċjali u soċjetà wkoll. Dwar ir-rakkomandazzjoni tal-FATF biex tintuża iżjed l-intelligenza finanzjarja biex ikompli nqabdu l-każijiet ta' kriminalità finanzjarja, Dr. Abela qal li dan il-Gvern huwa kommess li jibqa' jinvesti fl-FIU. Jien kommess li immexxi Gvern li se jibqa' jinvesti fl-FIU. Kif għamilna sal-lum fejn mhux biss saħħaħna din il-unit bi professjonisti iżda żidna l-budgets tagħha mingħajr preċedent. Tafu kemm qed ninvestu f'dan il-qasam 20 darba iżjed milli il-pajjiż kien jinvesti fl-2012. 20 darba iżjed. Bla ma nsemmi ir-riżorsa tan-nies għaliex hemmhekk l-aktar li investejna. Dwar it-tip ta' sistemi li permezz tagħhom ikunu magħrufa l-benefiċjarji ta' ċertu flus u assi, Dr. Abela tenna lillum imxejna ħafna l-qudiem f'dan ir-rigward madankollu fadal xisir. Tenna li se jkollna sistema ta' rapportaġġ effettiva u jekk l-affarijiet ma jkunux sewwa se tkun qed tittieħed azzjoni. Il-Prim Ministru reġa' tenna li kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu f'dan ir-rigward. Fil-fatt il-Prim Ministru semma t-tibdil li jrid iwettaq il-Gvern brabta mal-abbozz li emenda l-att tal-interpretazzjoni. Saħaq kif fuq dan il-Kummissjoni Venezja qablet ma' triq tal-Gvern u issa jittama li l-Oppożizzjoni tkun mal-Gvern dwar dawn il-bidliet. Dwar il-ħlas tat-taxxa, il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jibqa' pro-market u mhux se jżid piżijiet relatati mat-taxxa, madankollu mhux se jkun aċċettat li jkun hawn min ma jħallas it-taxxa. Temm jgħid li ħanaħdmu biex ikun hemm level playing field għal kulħadd. Se ssibu Gvern lest bid-dialogu, azzjonijiet u deċiżjonijiet, temm jgħid il-Prim Ministru. Mal-imsieħba soċjali ġie diskussu wkoll il-pjan ta' rkupru mill-pandemija b'fondi Ewropej li ammontaw għal 320 miljun euro. Dan il-pjan ġie approvat mill-Kabinett nhar it-tnejn li għadda.